It-triq sabiex il-gvern kiseb fideh Manuel Island u Forti Tinje u jenataw lill-poplu ma kienieċ waħda faċli. L-art kienet marbuta b'ċens ta' 99 sena permezz ta' ftehim li seħħ fis-sena 2000 minn gvern nazzjonalista. L-aċċess għal pubbliku lejn Manuel Island kien ingħalaq minnu fih u baqa' magħluq għal pubbliku għal 16-il sena sħaħ. Manuel Island reġa' ġiet fuq l-aġenda madwar 10 snin ilu, meta s-sindku laburista ta' dak iż-żmien Konrad Borġmanxe flimkien ma' oħrajn għamlu proċess bilan li l-pubbliku jingħata aċċess għal Manuel Island. Dan filwaqt li nfetaħ ukoll proċess ġudizzjarju għal dan il-għan. Imbagħad f'Marzu tal-2018 ġie firmat ftehim guardianship fejn lan tiegħu kien li l-pubbliku jkollu aċċess għal dan il-post, waqt li jintlaħaq bilanċ bejn l-interessi tal-iżviluppatur u tal-komunità. Bil-Prim Ministru ta' dakinhar Joseph Muscat kien qal kif il-gvern seta' jażel li jorbot idejh u jgħid li dan kien ftehim li sar qabel gvern laburista, iżda prova jsib bilanċ. Minn dan il-ftehim u anki aktar tard il-master plan ippreżentat fl-2021, l-ispazju pubbliku kienet jiżdied aktar mill-pjani għall-iżvilupp. Is-sena l-oħra petizzjoni dwar dan is-sit biex isir park nazzjonali mill-Moviment Graffiti ġiet iffirmata minn aktar minn 29,000 persuna. Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Dr. Robert Abela sema l-karba tan-nies. Tant li Dr. Abela kien qal li se jagħmel ħiltu kollha sabiex iwettaq il-ħolma tal-poplu Malti Wawċi u Manuel Island issir park nazzjonali. Tgħid li l-ħolma tiegħi x'inhi, l-ħolma mhux li nġibollu għall-poplu. Żgur, jiġifieri qed nifhem kemm huwa b'saħħtu s-sentiment hemm barra li jixtiequ li din il-gżira ġol gżira, tkun tal-poplu. Ejja ħolma tiegħi wkoll, issa però jiena l-ħolma nitkellimx bħal ħadd ieħor, ngħid hija ħolma ma tistax issir. Jien se nidħol għal xi ħaġa ħa nidħol għaliha biex nirbaħha u nirbaħha l-Lawċin u l-Maltin. Bil-Prim Ministru ma kienx eskluda li jibda proċess ġudizzjarju biex iwettaq din il-ħolma. Bil-konsorzju kien qal li lest jidħol f'negozjati mal-gvern. In-negozjati fil-fatt bejn il-gvern u l-konsorzju Midi bdew minnu fih u ftit wara l-Prim Ministru kien qal li negozjati huma pożittivi, tant li kien hemm bażi biex ikun hemm ftehim barra l-qorti. Sa dan it-tant ftit jiem qabel irriżenja minn kap nazzjonalista, Bernard Grech kien qal li l-idea ta' park nazzjonali ħolma sabiħa, imma hemm l-obbligi kontrattwali x'jiġu osservati. Li jkun hemm park nazzjonali hija ħolma sabiħa, però rridu nkunu wkoll nagħtu każ anke l-obbligi li wieħed jista' jkun li għandu. Imbagħad wara pressjoni mid-deputati tiegħu, Grech għamel U-turn u qal li Manuel Island għandu jsir park nazzjonali. In-negozjati brabta ma' Manuel Island saru barra l-qorti u kien il-Prim Ministru Robert Abela 2 filgħaxija li ħabbar lil bord tad-diretturi tal-Midi aċċetta l-offerta tal-gvern biex Manuel Island u Forti Tinje jingħataw lin-nies. B'ekonomija b'saħħitha kapaċi nibdlu il-ħolm f'realtà. Illum okkażjoni sabiħa għal poplu wieħed u maqut wara interess wieħed, il-familja. Dik li issa se jkollha aktar postijiet fejn tqatta l-isbaħ żmien mal-eżiż tagħha. Bil-Midi titlob 78 miljun euro bħala kumpens biex ittemm il-konċessjoni, iżda n-negozjati waslu biex il-ftehim jintlaħaq għal 43 miljun euro. Aparti Manuel Island u Forti Tinje, Gvern Laburista mexxi mill-Prim Ministru Robert Abela se jagħti wkoll iż-żona tal-White Rocks, Forti Campbell u Forti San Salvatur lin-nies.